Jekk trid tibqa' relevanti għal komunitajiet, il-Commonwealth trid tantiċipa l-opportunitajiet tal-innovazzjoni billi tara li l-pajjiżi jaħdmu flimkien jisimgħu aktar liċ-ċittadini tagħhom u bekk itejbu l-ħajja tan-nies. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-Forum tal-Commonwealth dwar l-innovazzjoni li sar fi Brisbane, Awstralja. Il-Prim Ministru qal li pajjiżi żgħar bħal Malta qed isir nazzjon ta' suċċess bla preċedent. Malta mhux tal-qed jirnexxielha tkampa iżda tmexxi mhux biss fl-ekonomija imma anke fit-titjib tal-kwalità tal-ħajja. Semma wkoll kif fl-aħħar xhur pajjiżna ħoloq regolamentazzjoni ġdida għal produzzjoni ta' mediċini bbażati fuq il-kannabis u settur ta' blockchain li fihom jemmen li jista' jkun fuq qudiemnet fid-dinja. Qal li jekk Malta popolazzjoni ta' 900,000 kapaċi timxi f'din id-direzzjoni, wieħed jista' jimmaġina kemm jista' jsir mill-pajjiżi tal-Commonwealth popolazzjoni ta' 2 biljuni. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat kien wieħed mill-kelliema f'avveniment li mmarka tnedija ta' programm ta' negozju investiment infassal mill-Gvern ta' Queensland bi sħubija mal-Belt ta' Gold Coast fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-Logħob tal-Commonwealth. Waqt din l-attività kien spjegat li l-Logħob tal-Commonwealth huwa avveniment sportiv li jipprovdi opportunità tajba biex operaturi tan-negozju jesploraw u jibnu rabtiet kummerċjali ġodda madwar il-pajjiżi tal-Commonwealth. F'messaġġ tal-okkażjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-isport huwa parti integrali mill-ħajja li joħloq l-emozzjoni u li jaqqat lill-popli. Il-Prim Ministru sostna wkoll il-programm Trade 2018 li jaqqat flimkien l-isport u n-negozju huwa importanti biex jinfetħu sinerġiji ġodda fil-qasam tal-investiment li huwa konformi mal-ħsieb ta' Malta li tippromovi lill-kumpaniji tagħha biex jiftħu relazzjonijiet ġodda f'pajjiżi oħra tal-Commonwealth bħal Kanada.